Wasal iż-żmien li l-istudenti jingħaqdu jiġġieldu għad-drittijiet tagħhom hekk intqal fi stqarrija maħruġa mill-Laqda Studenti Graffiti fejn insistiet li tinsab imħassba dwar ir-realtajiet soċjo-ekonomiċi attwali li qed jesperjenzaw ħafna familji bidħul baxx f'Malta, speċjalment wara l-aħbar li l-Junior College se jibda joffri korsijiet ta' 4 snin sabiex l-istudenti jingħataw ċans aħjar biex jibbilanċjaw l-istudji tagħhom u jipprovdu dħul għall-familji tagħhom. L-istudenti qed jgħidu li l-għażla ta' dan il-kors fil-Junior College mhux se jsolvi l-problemi sistematiċi aktar profondi li waslu biex iż-żgħażagħ ta' bejn 16 u 18 sena saru l-persuni ewlenin li jipprovdu għall-familji tagħhom. Qalu wkoll li kull student għandu jiġi mħeġġeġ isegwi l-aspirazzjonijiet akademiċi tiegħu full-time mingħajr ma jkollu għalfejn jinkwieta dwar is-sitwazzjoni finanzjarja tiegħu jew tal-familja tiegħu. Fl-istqarrija, studenti graffiti insistew li huwa biss billi jiġġieldu għal pagi ola li jlaħqu mal-għolli tal-ħajja, kundizzjonijiet ta' xogħol aħjar u dritt għall akkomodazzjoni affordabbli li l-istudenti jistgħu jibdew jindirizzaw dawn il-kwistjonijiet. U għalhekk ħeġġew bi sħiħ lill-istudenti li jaħdmu biex jiddiskutu ma' xulxin, jorganizzaw, jingħaqdu u jiġġieldu għad-drittijiet tagħhom. Fakru wkoll kif iċ-ċifri tal-NSO qed juru illi wieħed minn kull 5 minn dawk li għandhom taħt 18 sena jinsab f'riskju ta' faqar.